Telaw għal 27 il-każi attivi f'pajjiżna hekk kif fl-aħħar 24 sija rriżulta każ ġdid ta' COVID-19 minn 850 test li saru. Dan il-każ jifforma parti minn grupp ta' każi oħrajn li ħarġu minn avveniment tal-massa li seħħ dan ix-xahar f'Lukanda f'San Ġiljan. L-aġġornament ma jinkludix il-każ li feċ tard wara nofsinhar fl-Isptar Mater Dei fejn kien hemm pazjent li ttestja pożittiv fis-sala M3. Fl-aħħar 24 sija ma kien imħabbar ebda persuna li fieq mill-coronavirus biex bekk in-numru totali ta' dawk li fiequ jibqa' 665. Din il-21 ġimgħa tal-pandemija f'pajjiżna diġà hija l-agħar waħda minn mindu l-każi kienu bdew jonqsu lura f'Mejju li għadda. Intant, fi-stqarrija l-Assoċjazzjoni Medika Maltija appellat lill-Gvern biex iwaqqaf l-attivitajiet tal-massa. Dan l-appell sar wara li tħabbru numru ta' każi ta' coronavirus li ħarġu minn parti li sar fl-aħħar ġranet. L-Assoċjazzjoni ta' Tobba kritikat mhux ftit l-eżempju ħażin tal-Prim Ministru u sostniet li jekk ma tittieħed l-ebda azzjoni konkreta fl-immedjat se tordna tilwima industrijali u numru ta' direttivi biex tħares l-interessi tal-ħaddiema Tobba u l-familji tagħhom. Il-mam ikkundannat ukoll kunċert li sar fl-aħħar jiem bil-barka tal-Prim Ministru u qalet li Robert Abela qed iwassal eżempju ħażin u b'kunċert bħal dak mar kompletament kontra l-miżuri tad-distanza soċjali li huma rakkomandati minnhom u mis-Supritendenti tas-Saħħa Pubblika. Il-mam ikkundannat lill Ministru tat-Turiżmu fil-mod kif qed tattir attivitajiet tal-massa wara li dawn l-istess attivitajiet kienu ġew miċħuda minn pajjiżi oħra. Fi-stqarrija separata, l-Għaqda Maltija ta' kontra d-diabete fakret li sar ħafna mill-awtoritajiet tas-saħħa biex jiġġieldu kontra l-COVID-19. Madankollu, f'dan l-istadju ma nistgħux nirriskjaw li s-saħħa tal-pubbliku ġenerali titpoġġa f'riskju. L-Għaqda qed tappella lill-awtoritajiet konċernati biex jipprojbixxu l-avvenimenti tal-massa. U fi żviluppi oħra, kmieni filgħodu waslu Malta aktar turisti minn Spanja, dan kif pajjiżna għadu ma daħħal ebda restrizzjonijiet fuq wasliet ġejjin minn Spanja minkejja żieda sinifikanti fil-każi ta' COVID-19. Għal ħabta ta' 8:30 ta' filgħodu waslet titjira ta' Ryanair minn Barcellona fil-Katalonja, wieħed mill-aktar reġjuni affettwati. Bil-lejl kellha tasal titjira oħra minn Madrid. B'kuntrast għal Malta, pajjiżi bħar-Renju Unit u n-Norveġja qed jimponu restrizzjonijiet fuq il-wasliet minn Spanja bit-turisti jkunu obbligati jagħmlu kwarantina eżatt malli jaslu l-ajruport. In-Norveġja tqis lil Spanja bħala pajjiż fil-lista l-ħamra.